It-tielet per qed jiġi akkużat fil-każ ta' allegat korruzzjoni fil-partita Norveġa kontra Malta. Ħabbar dan il-President tal-Malta Football Association Norman Darman Indemajo meta kien qed jagħlaq il-laqgħa ġenerali annwali tal-MFA. Fil-waqt li baqgħu ma semmew l-ebda ismijiet, Darman Indemajo stqar li l-plejers li qiegħda ssir l-akkuża kontra tagħhom se jkollhom iċ-ċans jiddefendu ruhom. Sa dan it-tan deċiżjoni tal-UEFA u possibilment il-ħruġ tal-ismijiet mistennija jitħabbru fi 17 ta' Awwissu li ġej. Il-korruzzjoni fil-futbol f'Malta hija lampanti. L-MFA u l-Pulizija kull staġuni kollhom lista sħiħa ta' partiti x'investigaw wara li jaslulhom rapporti dwarhom. Lejn Offs Ġunju li għadda, One News kien żvela li l-partita Basel Wanderers u Hamrun Spartans ta' tin round hija fost numru ta' partiti investigati mill-istaġun li għadda. Il-fatt li individwi barranin mill-van tal-Ewropa b'konnessjonijiet kbar mal-imħatri qed jerżqu lejn klabs Maltin hija l-aħħar minn sensiela ta' problemi li qed tinkwieta lill-MFA fil-ġlida tagħha li twaqqaf xi ftit il-mewġa ta' korruzzjoni fil-futbol Malti.